Mhux jien impjegajtu imma kit għad-sopparditanti. Fi kliem sempliċi, hekk qal il-ġurnalisti l-Ministru Clifton Grima li farfara l-kollox is-saga ta' Chris Cardona fuq is-Segretarju Parlamentari Siebu. Dan meta l-eks Ministru jinsab impjegat bħala person of trust fl-aħħar mill-aħħar fuq il-kodba tal-Ministeru tal-Edukazzjoni ċewwe l-Ministeru responsabbli minnu Clifton Grima. Bil-paga komplessiva ta' madwar 37,000 euro Cardona mhux qed jaqlaħħa biss għal fatt li huwa espert jew biex jikteb sempliċi diskorsi li l-sopparditanti, iżda kollox qiegħed jindika li l-eks Sindku tal-Pjetà għandu bżonn palata fuq 8 distrett. Sorsi qrib iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista spjegaw kemm mal-Journal Times of Malta kif ukoll ma' Net News illi filwaqt li parti minn Birkirkara se tiġi tagħmel parti mill-ewwel distrett illi minnu fl-aħħar elezzjoni ġenerali għas-sopparditanti kien elett, dan tal-aħħar qed jippunta biex jikkontesta wkoll fuq 8 distrett stess, ċewwe Birkirkara kollha. Propju Chris Cardona kien elett minn dan id-distrett 6 darbiet u għalhekk jista' jagħtih palata sew. Minkejja dan, kelliema għal-sopparditanti spjegaw mat-Times li l-eks Ministru nata position of trust għall-arfin tiegħu fl-innovazzjoni u r-riċerka. Iżda għal-sopparditanti mhux qed jiġħad illi fiħsibu jikkontesta fuq 8 distrettu, aktar minn hekk, illi jrid jaħtaf il-voti li kien jakkwista Cardona. Lura f'Lulju illi għadda sopparditanti pubblika ritratt ma' Chris Cardona fuq il-medja soċjali tiegħu fejn iddeskrivih bħala ġentlom fil-politika. Din l-istorja kollha faqqet wara li sar magħruf illi fi frar ta' din is-sena Chris Cardona ingħata impjieg fih dan il-Ministeru għall-Edukazzjoni bħala position of trust paga komplessiva ta' 37,000 euro illi tinkludi 20,000 euro bonus tal-expertise li għandu, aktar minn 4,000 euro spejjeż tal-karozza u paga bażika ta' 11,000 euro għal xogħol minimu ta' 10 sigħat fil-ġimgħa. Dan wara li Cardona kellu jirriżenja minn Ministru minn deputat mexxej Laburista lura fl-2019 qalb il-kriżi politika li l-Gvern kien inħakem biha bl-arrest tan-negozjant Jorgen Fenech, l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia u l-allegazzjonijiet illi bihom kien imdawwar l-istess Cardona.